George Vella twilet iż-Żejtun u għandu 77 sena. Huwa ħall edukazzjoni tiegħu fl-iskola primarja taż-Żejtun u gradwa bħala tabib fl-1964 mir-Royal University of Malta. Huwa missier ta' tliet tfal Claire, Elaine u George Jr. u miżżewweġ lil Miriam. George Vella ilu involut fil-politika għal iktar minn 40 sena. Huwa kontesta l-ewwel elezzjoni fl-1996 u tela fil-Parlament għall-ewwel darba sentejn wara f'elezzjoni każwali fuq it-tielet distrett. Minn dakinhar baqa' jiġi elett fuq l-istess distrett sal-elezzjoni tal-2013, bl-eċċezzjoni tal-elezzjoni tal-1987. Fl-1992 huwa maċċettax li jieħu tmexxija tal-Partit Laburista, iżda nħatar deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament kariga li dam jokkupa sal-2013. F'Ottubru tal-1996 huwa ġie appuntat deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u l-Ambjent. Huwa rtira mix-xena politika f'Ġunju tal-2017 wara li ma kontestax l-aħħar elezzjoni ġenerali. Tul is-snin li dam fil-kariga ta' Ministru għall-Affarijiet Barranin, mexxa bosta laqat fosthom is-Summit tal-Mexxej Ewropej u Afrikani, il-Konferenza tal-Kapijiet tal-Istat tal-Commonwealth fl-2015 u l-Presidenza ta' Malta tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea fl-2017. Matul l-istess sena huwa ġie onorat bl-ogħla unur ta' ġieħ Repubblika bħala kumpann tal-Ordni Nazzjonali tal-Mertu. F'Diċembru li għadda huwa ġie onorat ukoll mir-Reġina Elisabetta II meta onoratu fil-Kavallerat tal-Ordni ta' San Michiel u San George. George Vella se jkun it-tieni tabib li okkupa l-kariga ta' President ta' Malta wara Cenzo Tabone u l-ewwel persuna miż-Żejtun fl-ogħla kariga tal-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.